Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel jista' jkun ittemm il-kariga tiegħu qabel jispiċċa it-terminu lejn l-aħħar tas-sena hekk kif wera l-intenzjoni li jikkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'pajjiżu il-Belġju f'Ġunju li ġej. Dan se jfisser li Michel li wkoll ex-Prim Ministru ta' pajjiżu se jkun l-ewwel President tal-Kunsill Ewropew fil-kariga li ddeċieda li jikkontesta għall-elezzjonijiet Ewropej. It-terminu tiegħu kien se jintemm fl-aħħar ta' Novembru li ġej. Michel qal f'intervista mal-medja Belġjana li jekk ikun elett bħala membru parlamentari Ewropew u jreżenja qabel nofs Lulju. Dan hekk kif fis-16 ta' Lulju jieħdu il-ġurament tal-ħatra il-membri parlamentari Ewropej li jiġu eletti fl-elezzjonijiet madwar il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea fil-bidu Ġunju li ġej. Fost dawn il-pajjiżi hemm ukoll Malta fejn l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew se ssir is-Sibt 8 ta' Ġunju li ġej. Dan l-iżvilupp se jfisser li jekk il-mexxejja Ewropej ma jsibux suċċessur fi żmien li ġej, il-Prim Ministru Ungeriż Viktor Orban jieħu f'idejh temporanjament din il-kariga. Dan hekk kif l-Ungerija se jkollha f'idejha il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fit-tieni nofs ta' din is-sena u mifhum li d-deċiżjoni dwar is-suċċessur ta' Charles Michel se tibda tkun diskussa fis-summit speċjali tal-Kunsill Ewropew li se jsir fi frar li ġej, fis-summit tal-mexxejja f'Marzu u l-aħħar ċans ikun fis-summit tal-Kunsill Ewropew f'Ġunju li ġej. Orban hu politikant kontroversjali ferm fl-Unjoni Ewropea minħabba t-tmexxija f'pajjiżu waqt li fl-aħħar xhur kemm il-darba ħareġ kontra li l-Unjoni tagħti appoġġ lill-Ukrajna. Fl-aħħar summit tal-mexxejja Ewropej ma kienx qabel dwar il-pakkett ta' fondi ta' 50 biljun euro biex jingħataw lill-Ukrajna għall 4 snin li ġejjin. F'Ottubru li għadda, il-Prim Ministru Ungeriż iltaqa' mal-President Russu Vladimir Putin, wieħed miż-żewġ mexxejja biss Ewropej li ltaqgħu miegħu kemm ilha li bdiet il-gwerra fl-Ukrajna fi frar tal-2022. Id-deċiżjoni ta' Charles Michel tfisser li issa żdiedet il-pressjoni fuq il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen biex tiżvela l-intenzjonijiet tagħha dwar il-futur. Dan hekk kif mistennija li tpoġġi lilha nnifisha l qudiem għat-tieni terminu f'dan l-irwol.